Xi ftit għajjenin wara safra ta' 3 ijiem u diversi intoppi imma entużjasti. Hekk sibniehom lil uħud mir-residenti tad-Dar tal-Providenza meta żornihom fl-għeluq il-50 sena minn mindu twafqet id-dar. Kollha laqgħu lill-Prim Ministru Joseph Muscat u Martu Michel li ferħu magħhom f'għeluq dan l-anniversarju. Bejn il-11 u 13 ta' Settembru 27 persuna li tirċievi l-għajnuna tad-Dar u 11 il-carer magħhom telgħu Ruma u iltaqgħu mal-Papa Franġisku. Fi ftit kliem ir-residenta Gabriela Galja irnexxielha tiġbor il-laqgħa ta' bejniethom. Għalina ma jiflakx miskin aklu nitropalik, għalli tropalija hekk. Hekk għalli. Nitropalik jiena bless għartlu, nħobbok. L-esperjenza kienet pożittiva grazzi l-aktar għad-dedikazzjoni tal-carers. Margaret Vella, fizjoterapista, spjegat li kien hemm bżonn attenzjoni massima f'kull mument. Għall-ikel tagħhom ridna nippreparaw biex naraw li daw joffru xikel adatta tal-jom. Għax biċċiet minnhom laqqas jiklu solid, allura kollox, tittaħseb f'kollox minn hemm mbagħad it-transport li kellna f'Ruma. Ir-residenti għadu f'lukanda maħsuba apposta l min għandu xi forma ta' abilità differenti. Kull dettal kien jeħtieġ ħsieb kbir. Iltqajna ma' diffikultajiet sija biex anke stess biex inniżlu il-residenti minn fuq l-ajruplan. Mbagħad l-ikbar li hija l-bieraħ li kellna delay ta' xi 3 hours u biex iżomm ir-residenti. Wara dik dawk it-3 ijiem mimlijin konna stremati jaħsab wara r-residenti. Gabriella u sħaba donhom fehmu s-solennità u l-importanza tal-okkażjoni iżda ma naqas l-eċitament. Eġitati kulħadd minnhom u bdew sal-aħħar fis-sens li meta ngħidulhom anke għadu kulħadd qatt f'postu ma ċaqlaq ħadd, jiġifieri u mbagħad ma leraw il-Papa kulħadd beda jċabċab. L-għada tal-wasla tagħhom ma qatgħux l-avvenimenti waqt iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru saħaq dwar il-ħtieġa ta' aktar djar residenzjali fil-komunità. Kull dar għal il-Prim Ministru għandha tilqa' inqas nies biex tkun tista' taqdi l-ħtiġijiet individwali aħjar. Iżda dan ifisser investiment ferm ikbar, però jfisser ukoll serħan il-moħħ għall-ġenituri. Father Martin Xikluna fisem id-Dar tal-Providenza esprima apprezzament lejn l-awtoritajiet Maltin li minn dejjem kienu hemm mar-residenti. Il-Prim Ministru Martu Michel u s-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana il-koll awguraw li residenti u qattaw ftit ħin fil-kumpanija tagħhom.